F'Awla 11 tal-qorti bdiet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-każ kontra Aldo Kutajjar u martu Isabel Kutajjar li qed ikunu akkużati b'ħasil ta' flus. Fil-bidu tas-seduta l-Ispettur Liane Bonello għamlet xi sostituzzjonijiet fl-akkużi fejn fost l-oħrajn qed tkun akkużata wkoll kumpanija reġistrata Ċipru li tagħha hija l-benefiċjarja Isabel Kutajjar. Is-seduta waqfet għal ftit minuti sakemm sar it-tibdil neċessarju mill-Ispettur. Id-difiża stqarret fil-qorti li kien biss 2 filgħodu li ġiet notifikata bl-akkużi kif korretti għal darbtejn f'din l-istess seduta. U għalhekk fil-waqt li rriservat id-dritt li tqajjem l-argumenti tagħha fil-ħin opportun, stqarret li dan juri li meta tressqu l-akkużati il-prosekuzzjoni ma kienx f'pożizzjoni li tkun taf eżatt biex se jkunu akkużati l-imputati. L-Ispettur Liane Bonello kienet l-ewwel waħda li telet fuq il-pedana tax-xhieda fejn ippreżentat 3 kaxxi u 2 boros kbar ta' evidenza fost l-oħrajn. Hija tat rendikont tal-proprjetà li nstabet fejn fost l-oħrajn semmit numru ta' proprjetà immobbli, karozzi u oġġetti lussużi li nstabu fid-dar wara l-arrest. L-Ispettur komplet tispjega kif il-Pulizija waslet l-informazzjoni dwar il-kumpanija Gemini Design Studios Limited li hija rreġistrata Ċipru. Spjegat kif il-kumpanija b'direttur Ċipriot irċevit numru ta' pagamenti minn kumpaniji Ċiniżi b'total ta' 2 miljun euro depożitati f'Citibank. Dan l-ammont l-akkużati xtraw villa fin-Naxxar u penthouse fil-waqt li l-kumplament intefgħu f'kont ta' Revolut. Hija elenkat numru ta' karozzi li kellhom l-akkużati fosthom 2 karozzi Mercedes u karozza Kia li ġew importati minn barra u tħallsu bi flus kontanti. L-Ispettur Bonello spjegat ukoll kif il-Pulizija sabet ukoll lista b'numru ta' ismijiet u bin-numri tal-passaport, magħha wkoll insabu numru ta' flus kontanti. Fil-kontroeżami d-difiża staqsiet x'inhu r-reat li minnu toħroġ l-akkuża tal-ħasil ta' flus minħabba li biex ikun hemm reat ta' ħasil ta' flus, il-flus iridu jkunu nibtu mill-kriminalità. L-Ispettur saħqet li s-suspett huwa li l-flus huma frott korruzzjoni u beħ illegali ta' visas. Wara xedu 2 notara li ppubblikaw il-kuntratti ta' 2 akkwisti ta' proprjetà, it-tieni waħda f'isem il-kumpanija Ċipriotta. Fiż-żewġ sitwazzjonijiet in-notara stqarrew li kien sar id-due diligence neċessarju. Fil-każ tal-akkwista penthouse u garaxx fis-Swatar mill-kumpanija li l-benefiċjarju ewlieni tagħha kienet l-akkużata Isabel Kutajjar, in-notar stqarret li din kienet imħallsa mill-flus tal-kumpanija iddepożitati f'kont f'Citibank. Il-qorti semet kif il-koppja kellhom kumpanija f'Malta tad-diżinjar ta' djar u li kienet tagħmel xogħol lokali. Madankollu fl-2005 din kienet ingħalqet u ġiet irreġistrata kumpanija oħra bl-isem simili ta' Gemini Design Studios Limited ġewwa Ċipru li din iżda bdiet tagħmel xogħlijiet lil kumpaniji Ċiniżi. Fis-seduta xiedu wkoll rappreżentanti tal-Banek Bank of Valletta u Citibank li ppreżentaw id-dokumentazzjoni dwar kontijiet bankarji tal-akkużati. Xiedu wkoll rappreżentanti mid-Dipartiment tat-Taxxa u l-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Taxxa. Fl-aħħar tas-seduta l-Avukat Difensur Joe Giglio stqar li mhux aċċettabbli li fis-seduta ma nstemgħux ix-xhieda pajżana kollha biex il-qorti tkun tista' tiddeċiedi dwar il-ħelsien mill-arrest tal-akkużati. Il-qorti ordnat li x-xhieda pajżana ikunu mħarka jiġdu fis-27 ta' Awwissu.